Minn Malta l fuq il-Park Internazzjonali ta' Miss Universe f'Hollywood fi Florida. Iż-żagħżugħa minn ħażebuġ ta' 26 sena Antea Zammit bħalissa tinsab fl-Istati Uniti fejn qed tirrappreżenta lil Malta u tikkompeti f'din iċ-ċelebrazzjoni tal-moda ma' 80 tfajla minn pajjiżi differenti. Lil Antea rajnija f'ritratti li bsa ħwejjeġ differenti fosthom anki li bsa mnebħa mill-onnella. F'intervista telefonika ma' dan l-istazzjon propju waqt li kienet qed tħejji għal preparamenti għal kompetizzjoni, Antea qasmet magħna kif qed tħossha qabel ma titla' fuq il-park prestiġjuż li fuqu jitilgħu l-aqwa mudelli fid-dinja. Malta qatt m'għaddiet mal-ewwel 20 fil-kompetizzjoni, però preparajt ħafna, ħepe ħafna bil-performance li tajtna il-ġimgħa għax ovvjament aħna jkollna stadji preliminari fejn l-ewwel 20 jintgħażlu f'dawk l-istadji, kelli interview il-ħamis u l-performance li tajt il-ġimgħa. Pero kontenta ħafna b'dik il-performance, anka t-tim tiegħi kontenta ħafna u ġivejna feedback tajjeb ħafna, pero Malta qatt m'għaddiet nerġa' ngħidlek mal-ewwel 20. Nixtieq ħafna li ngħaddi, naħseb għandna biex ngħaddu. Bla dubju f'qalb Antea hemm imnaqqax isem Malta. Onorata ħafna nkun se nirrappreżenta nerġa' l-pajjiż li tant inħobb, però ħafna responsabilità, però esperjenza sabiħa ħafna. U qed nitgħallem ħafna u għandi ħafna x'inġib lura miegħi biex jekk Alla jrid nkunu nistgħu nibagħtu kandidati oħra fis-snin li ġejjin. Iż-żagħżugħa Maltija hija għalliema ta' sfin u fl-istess ħin qed tistudja biex issir avukat. Il-kompetizzjoni tal-moda se tixxandar b'mod dirett fis-satejn ta' filgħodu ħin ta' Malta fejn fiha mistennija jintgħażlu 20 tfajla. Antea rebħet Miss Universe Malta s-sena l-oħra u minħabba l-pandemija l-kompetizzjoni prestiġjuża internazzjonali ta' Miss Universe ġiet posposta għal din is-sena.